Nirringrazzjawk, alleluja mulej, nirringrazzjaw li l-ek missi għaddis. Nilqawkom fosna l-lejla zisaħwa, YouTube, Facebook, u dawk ma kolla li taraw madwar Malta u forsi anke fuq televizjoni. Nilqawkom għal dan il-messaġġ. Il-mulej jitikom id-dawl, revelazzjoni u għarfin tal-kelma tiegħu u anke ta' żmien li qed ngħixu fih. Grazzi mulej. Ejnejdu talba u nibdew il-messaġġ tal-lejla u ħalli il-mulej jkelmek. Missi għaddis, ingrazzjawk tal-grazzja tiegħek, ingrazzjawk tal-imħabba kbira tiegħek. Fejn aħna nonsuk aħfrina mulej. F'ignoranza jew fid-diżobbedjenza. Aħfrina mulej għaddis. Għatina grazzja li fi żmien li aħna ngħixu mulej aħna nibqgħu focused bajnejna u ħarsitna fokati fuqek u ma nħallu xejn ifixkilna mulej għaddis. U int li żomm lilna sħaħ. U grazzi li inti tkom tiżommna sħaħ mingħajr ma nkunu fit-tifsa fl-ispirtu fil-ruħ fil-ġisem. Sakemm ta' dik il-ġurnata ta' Sidna Ġesu Kristu li jerġa' jiġi għal knisja tiegħu. Ikun infaħħar ismek mulej u għal dejjem ikun infaħħar. Amen. Morru fil-ktieb ta' Luqa ħanaraw żewġ passaġġi huma l-istess, kun fatti kważi huma kelma b'kelma l-istess. Luqa 17 ħanaraw u mbagħad ħammorru wkoll Luqa 17 u anka Matteo. Nixtieq nagħmel xejdu la dik parentesi. Il-messaġġ li llum għandi ilu jiberren, ilu jibaqbaq daqsxejn forsi ġimagħtejn tlieta. It's very likely li mhux ħajkun l-aħħar wieħed imma mhux probabbli ħajjispiċċa sensiela ta' tagħlim fuq din it-tema. ċertu affarijiet li ħanajt illum ħajġielu l-xut minnkom tħokku raskom, taħsbu, tistreċċjaw l-immaġinazzjoni tagħkom. Fejn hemm affarijiet li huma ċari fil-Bibja, dak m'għandek l-ebda dritt quddiem Alla tikkwestjonjah. Fejn hemm affarijiet li mhumiex ċari li huma biss spekulazzjoni, għandek kull dritt tikkwestjonjah. Imma fejn huwa ċar, ovvjament aħna nafu li l-kelma tal-Alla jekk hekk hu. Ma fejn huwa spekulazzjoni jiena ħanejdilkom li huma osservazzjonijiet, spekulazzjonijiet interessanti, xorta jkunu bibliċi, imma ma jkunux fundamentali. Affarijiet fundamentali bħalma tafu li l-kelma m'hemmx fejn tista' ddur magħhom. La huma fundamentali, la huma hekk jgħid il-mulej, hekk jgħid il-mulej. Alleluja. Morru fil-ktieb ta' Luqa, kapitlu 17. Luqa, kapitlu 17. Illum ħan nitkellem fuq, jew ħan nibda nitkellem, għal-kemm ta' spiss nsemmija, fuq l-aħħar ta' żminijiet. Issa, bħal ma tgħid fl-Iskrittura sew anke fit-2 Pietru kapitlu 3, u li ilhom jgħidu u sallum għadhom jgħidu li fl-aħħar ta' żminijiet, ma mhux fl-aħħar ta' żminijiet, fi żminijiet kollha, li x-xandir tal-kelma tal-Alla huwa bluha għal xi wħud u ikun hemm anke min jiżżufjetta. Jiġifieri naf, I'm aware li jekk inti ma jkollokx qalbek miftuħa għal kelma tal-Alla, ċertu affarijiet li jiġu mxandra mill-kelma jinstemaw strambi. Mhumiex affarijiet li inti ħad isma' la fuq in-net, la fuq is-Super One, la fuq it-TVM, titfittixhom inti fil-kelma. Però, ovvjament, jiena min jiżżufjetta bil-kelma tal-Alla qatt ma bboderjani għax naf li xi darba tittiżżufjetta qudiemu. Jekk jirnexxilek tisal qudiemu tiżżufjetta qudiem Alla. Ħanitlob il-Alla biex jerġa' jibgħatek lura. Ħalli tiġi tgħidilna biha. Tkun l-ewwel wieħed jew l-ewwel waħda fl-eternità. Halleluja. Imma ma jimpurtax. Fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 17, Ġesu qed jitkellem fuq sinjal partikolari, hemm bosta sinjali li Ġesu jitkellem fuqhom, imma jitkellem fuq sinjal partikolari li ħajkun l-aħħar ta' żminijiet jiġbaħ żmien partikolari fid-dinja, żmien partikolari li d-dinja tiġġedded minnha. U hija iż-żmien ta' Noa. Iż-żmien ta' Noa. Xi ħaġa li nixtieq inkoraġġikom biex intom tkunu attenti,
hija li ħafna drabi meta l-mulej titkellem, fl-esperjenza tiegħi u anke fil-Bibja huwa rari jew qatt kważi li xi darba l-mulej jitkellem minn fom wieħed. Jkun hemm bosta ħluq li fid-dinja jkunu qed jgħidu l-istess ħaġa. Nistalla. U nista' ngħidlek li dan li qed nitkellem fuq il-lejla minix l-unika wieħed l-ewwel u laqqas l-aħħar wieħed fuq rigward il-jiem ta' Noa. L-aħħar żminijiet qabel ma Ġesu jerġa' jiġi, il-żminijiet fuq id-dinja ikunu simili ta' żmien ta' Noa. Issa, iż-żmien ta' Noa mhuwiex ġurnata huwa staġun. Għax ma jgħidlekx bħal ġurnata, bħal żmien. As those times. Għalhekk wis probabbli ħajkolli nagħmel part 2, part 3 ta' dan il-messaġġ, imma inħalli l-Ispiritu Santu. Ejja nibdew naqraw flimkien. Luqa 17 vers 26. U bħal ma ġara fi żmien ta' Noa, bħal dan iż-żmien, jew Noe bil-Malti, hekk ukoll jiġri fi żmien bejn il-bniedem. Kienu jieklu, kienu jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Għaw xi ħadd għadkom tieklu intom? Għaw xi ħadd għadkom tieklu sallum il-ġurnata? Tixorbu, tiżżewġu, qed tara dak huwa sinjal li ġej Ġesu. Kemm bravu. Amen. Għazu ħaqqi ċabxipa. Dik kienet revelazzjoni fonda ħafna. Alleluja. Imma, issa nitkellmu fuqha. Sa dakinhar li Noa daħal fl-arka. Imbaġġi id-diluvju u erridhom kollha. L-istess bħal ma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibijaw u ħawlu, jibnu. Ma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma alla xita ta' nar u kubrit mis-sema u eridhom il-kol. Hekk ħajkun il-jum li fih jidher bejn il-bniedem. Xi tfisser da sawfar? Jiġifieri mhux ħajjiġi Ġesu fi żmien li kulħadd qed jistenni hekk raġi. Ħajkun speċjalment id-dinja u speċjalment bosta Kristjani li huma rieqda ħajkunu sorpriżi ħafna. Ħajkunu sorpriżi. Imma l-ħajja meta Ġesu jkun dak il-ġurnata li ġi, il-ħajja tkun għaddejja bħal kulħadd, bħal normali. Jiġifieri hemm ċans li jekk inti tifhem dal-passaġġ li Ġesu mhux ħajjiġi meta neċessarjament fis-sema għax ġie terremot kbir, ġiet bomba kbira u eżatt kif qed iseħħ da kollu Ġesu ġie. Il-Bibja tgħidlek li daw kollha jridu jisiru qabel ma jiġi, mhux x'ħin jiġi. Ħafna qed jistennew jew xi terremot kbir u mbagħad jitolbu Ġesu salvani u jidħlu. Jew nkella jien naf xi tsunami u kif jaraw ġej il-baħar, Jesus! Salva uomo! Il-mulaj jitfallhom tajjer. Daw l-affarijiet vera jridu jiseħħu, però għal min għandu għajneħ biex jara, daw l-affarijiet ilhom iseħħu u dejjem jiżdiedu. Mela dawk l-affarijiet mhumiex is-sinjali. Daw mhumiex is-sinjali, infatti Ġesu jgħidha f'Mattew 24 li daw iridu jseħħu, ma daw mhumiex is-sinjali. U sa ċertu punt meta jgħidulkom u daw l-affarijiet ilhom iseħħu mill-bidu d-dinja, żgur. Infatti dawk mhumiex is-sinjali. Dawk ilhom iseħħu ma qed jiżdiedu. U qed jiżdiedu brata qawwija. Fej pereżempju sa ftit snin ilu terremot kien isir xi wieħed maġġur waħed fl-10 snin, issa tisir wieħed f'kull ġimgħa. Nitkellmu major, Anyway. F'dak il-jum min kien ikun bejt jew ikollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx jaħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura ftakru fil-mara tal-Ott.
Issa, fi ktib ta' Mattew kapitlu 24 minn vers 36. Matthew 24:36. Dwar dak il-jum u sija ħadd ma jaf xejn meta se jaslu. Dak il-jum u sija. Kulħadd jgħid jum u sija. Ma fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 jitkellem li aħna nkunu nafu l-istaġun. Mela il-jum u sija. Ma l-istaġun tista' taraf li mu. Alleluja. L-anġi das-seba u lanqas li ben ħadd ħlief il-missier waħdu jaf dak il-jum partikolari u sija u probabbli Ġesu ma jafx għalissa għax li ku Ġesu jaf issa kieku jiġi jgħidilna. Għax aħna l-arrusa tiegħu. Għax iħobbna. Mhux għax il-missier ma jħobbniex għax wara kollox missier huwa dak li tal-liben. Imma mid-dera ejli pa, ejli. Le għax mur tgħidilhom, ma rridx ngħidlek għalissa. Anyway. Bħal fi żmien Noè, hekk ikun tkun il-miġja ta' bin il-bniedem, għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju, mela qabel ma jiġi Ġesu ħajkun hemm affarijiet jiġru u qed jiżdiedu. U qabel ma jsar id-diluvju kienu wkoll x'qed jiklu, jixorbu, jiżżewġu. Sa dakinhar Noè daħal fl-arka. Sakemm Ġesu daħal fl-arka. Sakemm Noè daħal fl-arka. U mbagħad sar id-diluvju. Qabel ma konna naqra l-Bibja u konna nistudja, konna naħseb li sfaċċa Noè bena dajsa, jew xi luzzu, u Tom ġimgħa ċans u belaħħom il-baħra. Kien ilu 120 sena jwessija magħhu. U l-iskrittura tgħidlek 120 sena jiżżufjattaw bih. Mija 120 sena kien ilu Alla jwissihom. 120 sena jiżżufjattaw b'Noè. Kemm minnkom għandkom 120 sena għal idej? Mela baqalkom xi jiżżufjattaw bikom? Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju kienu jieklu jixorbu, jiżżewġu, sa dakinhar li Noè daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju, xejn ma ntebħu. Jiġifieri n-nies isimgħuha bla discerniment. Għas saħwa. Intom qed taraw nies bla discerniment. Qed taraw hekk imsejħa xi wħud jissejħu insara u Kristjani bla discerniment. Ngħidilkom x'għandkom titolbu llum. Mulejtin il-grazzja ikolli discerniment. Discerniment ma jkollokx għax inti latmu l-iskola. La għax inti bravu ta' fil-mezz u l-Ingliż u x-xjenza. Discerniment hija don. Itlob il-Alla jtik dak id-don. Mhux qed ngħidlek wieħed mid-doni tal-Ispiritu Santu da? Għax hemm wieħed jissejjaħ l-għażla tal-ispirti, discerniment tal-ispirti, dak m'għandux jaqsam ma' discerniment. Discerniment tal-ispirti u discerniment mhumiex l-istess ħaġa. Discerniment tal-ispirti huwa xi ħadd li jara fl-ispirtu jara f'xtip ta' spirti. Dak huwa d-discerniment. Id-discerniment jifieri inti kollok moħħok imdawwal u qalbek imdawla bl-Ispiritu Santu biex taraf ċertu affarijiet. Dak li forsi xi kultant bl-Ingliż ngħidu aħna wise, wisdom, discernful, taraf, ġifieri meta jkun hemm ġurdin ix-xommu. Meta jkun hemm xi naġa x-xomma. Meta jkun hemm xi lupu x-xommu jew lupa. Ma lupa tiġi għodda mbagħad. Amen. Alleluja. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u ieħor jitħalla.
żewġ nisa jkunu jidħnu fl-imkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru, ġifieri, stay awake. Għajdilek taħdejk, ibqa' mqajjel. Isser, ġifieri moħħok hemm. Ibqa' fit-talb. Mela isru, għax ma tafux il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan li kieku sid id-dar kellu jkun jaf f'liema sara ta' lejl se jiġi l-ħallil, mela Ġesu ġej bħal ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, hawnhekk din hija waħda miċ-ċwievet. Kunu lesti. Importanti li jiena u inti ngħixu lesti. Għejx lest. Mhix ħadħol illum fil-kompitu ta' pre-tribulation, mid-tribulation u post-tribulation. Mhix ħadħol f'dak il-kompitu. Li ħanejdlek hija di li meta Ġesu ġej, jiena u inti, il-maġġoranza tad-dinja, id-dinja mhux il-maġġoranza, id-dinja, u anka il-maġġoranza tal-Knisja li fl-esperjenza tiegħi hija rieda, ħajkunu sorpriżi. Mela hawnhekk hija jiġi pratikament Ġesu qed jgħidlek ara. Jiġi meta jiġi, int make sure li tkun lest. Amen? Aħna jiena u inti fuq dak irridu nifokaw, mhux hekk hux ġej qabel. Ħanitkellmu hekk hux ġej qabel fin-nofs jew wara, ħanitkellmu. Imma jista' jkun ta' min jagħmlu li ġej qabel huwa żbaljat. Jista' jkun dak li jagħmlu li ġej fin-nofs huma żbaljati, u jista' jkun li dak li ġej fl-aħħar żbaljati. Jista' jkun xi ħadd huwa tajjeb u xi ħadd għandu raġun, xi ħadd għandu tort. Jekk mhux it-tnejn ma għandhom raġun, ta' pre-trib u post-trib, tafu li hemm dik it-teorija wkoll? Hemm dik it-teorija. Hemm min jemmen li ħajkun hawn partly rapture. Xi wħud mill-poplu biex jinħatfu l-ewwel darba, u mbagħad jerġgħu jinħatfu fl-aħħar. Part. L-importanti x'inhu? Li tkun lest. That's l-important, li tkun lest. Amen. Illum ħanedilkom xi ħaġa li għalija tal-ġenn, u jiena naħseb ħadd tkun tal-ġenna likom ukoll. Aħna tnejxu fi żminijiet ta' Nowa. Għad irid nitkellem fil-jiem li ġejjin fuq l-aljeni. Imma mhux illum. Ħanitkellmu fuq ix-xjaten, mela mhux illum. L-anġli li waqgħu minn posthom, mhux ħadħlu fuqhom illum. Ma llum hija din, illum ħanitkellmu kif morru fi ktieb ta' Koħlet jew Ekklesjastiċi. Koħlet Ekklesjastiċi. Wara l-Proverbi, kapitlu 3, skużawni, kapitlu 1. Borru kapitlu 3, vers 15. Dak li issa tiġà kien. Dak li issa tiġà kien, u dak li għad ikun tiġà kien qabel. Għax li mod jalla jerġa' jġibu. Koħlet kapitlu 1, vers 9 u 10. Dan huwa prinċipju bibliku li l-Lut jemnu ħafna bih. Apparti li huwa fil-Bibja, Dak li jgħidulu full circle. Ġili smajtu għada? Full circle theology, insomma, pratikament ma ħsibx għazak diffiċli biex jifhimha. Bħalma kien fil-bidu, hekk jerġa' jkun fl-aħħar. Jekk titħares kif l-affarijiet ħajkunu fl-aħħar, rewind. Għal-mentalità ta' Ludi, nfakkarkom għaliex qed insemmu l-Lut. Semmu l-Lut għax il-Bibja ktib Ludi. Fil-maġġoranza miktuba bil-Ludi, fil-maġġoranza indirizzata lil-Lut u jiskellem fuq Messija Ludi. Issa mhux biss tal-Lut, il-Messija tal-Lut, imma l-Messija tad-dinja kollha. U Ġesu ma ġiex biex jagħmilna Lut, imma biex jagħmilna kreazzjoni ġdida. U qed ngħidha di biex ma tmux taqbdu ma xi fera
u tamlu bal-bulijata. Taqbduni? Amen. Alleluja. Ġesu għamel il-dawk li kienu lut bil-patt u l-dawk li kienu pagani mingħajr patt li minnhom it-tnejn jersaq lej Kristu u mit-tnejn hemm li resqu lej Kristu isiru bniedem ġdid. U dak il-bniedem ġdid ma jsejħx la ludi, la Roman Catholic u laqqas all the dogs. Jissejjaħ kreatura ġdida. Hello. Okay. Mela Koħlet kapitlu 1 vers 9. Dak li ġasar huwa dak li għad isir. Li ġara huwa dak li għad jiġri, xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid, ara din ħaġa ġdida. Le din diġà kienet fi żmiet qabilna. Fil-ktib ta' Ġenesi, jekk taqbad l-ewwel 11 il-kapitlu, naraw il-ġenealoġija ta' minn fej beda l-bniedem, il-mara u r-raġel, u naraw il-kreazzjoni. Jekk aħna naqbdu pereżempju, ħammorru fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 6. Morru Ġenesi 6. Ġenesi 6. Bej Ġenesi 6 u Ġenesi 11 naraw l-istorja tal-aħħar ta' żminijiet qed terġa' sseħħ. Iż-żmien ta' Noe qed jerġa' jseħħ. U tant hija korretta, tant hija simili li hija tal-biża'. Kemm hija simili, kemm hija punt dak li ġara hekk qed jerġa' jiġri. Tal-biża' għal min ma jidħol fl-arka. Tal-biża' għal ma jidħolx fl-arka. L-arka hija Kristu eżis Kattolċi, mhux il-Madonna. Hello. Okay. Mela. Ġenesi 6, ħanibdu naqraw ħarira. U ġara li meta l-bnedmin bdew joktru fuq l-art, tweldulhom il-bniet, raw u li talla, dik il-kelma u li talla, bin Elohim, tfisser u liet li huma ġejjin minn Alla. Issa, mbagħad ma nafx hekk nidħol fiha jew issa naraw. Li l-bniet tal-bnedmin kienu ħelwin, daw raw il-nisa u daw li talla kienu rġiel. Kemm minnkom tgħidu li l-anġli x'sess għandhom? Xejn. Mela kif l-anġli, għax l-iskrittura tgħidli li daw huma u li talla, imma li għamlu sess mal-irġiel. Sorry, għamlu sess man-nisa tal-bnedmin. Raw in-nisa u għalu, woman, she looks good. Għalu mux tab xej Adam, kielet toffiħa? Għanżamena. Għan qalbu l-pagġna. Anyway, raw li talla, l-bniet tal-bniedmin kienu ħalwin, kienu sbieħ. U l-dawk li joġbuhom ħaduhom b'nisa tagħhom. Isma'wni din hija interessanti. Il-Bibja meta tiġi biex tiżżewweġ ma tgħidlekx ħadd, tgħid ġejt moti. Infatt in-nisa fiż-żwieġ għaliex itellagħhom missierhom tradizzjonalment għax missierhom itihom. Li tiġi ħadd tfisser issa din mhux importanti jekk hux waħda jew l-oħra, imma l-kelma ħadd tfisser ħaduhom b'forza, jiġifieri rrejpjawhom. Jiena ma ħadx il-Marjella, Marjella peress li laqatni ma' missiera u omma u missiera they consented sewwa tawni l-barka u mbagħad wara ddispeċihom imma lejn se tawili. U meta tagħti barka ma tistax għadha lura għadu attent il-minut birku. Hallelujah. Yes, money lead. God bless you, love you.
Alleluja. Xumbat meta ovvjament beda isir jaf x'Gordon ġo men xemmen. Nista' nifhem. Libtieli! U le mara għada. Nirringrazzjaw il-mulej għall-om u missier Marjella għax huma ta' barka ħafna. U jħobbuni li bħal binhom, bħal ma jħobbu l-bintom, halleluja, u jħobbu l-ulidna. Imma ovvja hija mela, bħala familja għaddejna minn dak iċ-challenge hija. Imma min ma jgħaddix minn dak iċ-challenge. Imma ovvjament jiena peress li nemmen fil-prinċipju li inti titmur titlob titkellem mal-missier tal-om, missier tal-mara li għad tkun il-mara tiegħek. It is the right godly way, għal-kemm mhux qed nagħmel xi marriage counseling illum imma tajjeb għad tkunu tafuha, li anke intom is-single intom mhux taqbadu toħodha t-tifla, tfajla, jekk inti interessat u tixtieq jiena l-ewwel siraf ovvjament ħadara fu mhux jiġifieri tmur tagħmel xi xahar tinqaleb magħha biex tarak ħanara naqblux. Jiġifieri siru għafu xi jekk taħseb li din hija the right one for you. Ejdela nixtieq nitkellem mal-papa biex il-papa ittin il-barka tiegħek li nista' nkun. That's the right way. It's the godly way. Infatti anka fil-spiritualment huwa il-missier li ħajoffri il-knisja li libnu. Daw ma paralleli sbieħ immens, Paralleli sbieħ immens. Ma apparti minn hekk. Allura anyway, qed naraw li daw l-anġli spiċċaw għamlu sess ma' nisa. Sabiex tagħmel sess, ma nafx jekk qatt indunajtux, irid ikollok organu sesswali. Jiġifieri daw l-anġli bħalma tgħid l-Iskrittura deru minn barra bħala bnedmin. U x'tajt l-Iskrittura? Li xi wħud minnkom intom kif tgħidha bil-Malti entertained. You entertained angels unaware. Għax hemm anġli li jidhru jisom bnedmin. Sewwa, insomma, din hija teorija, hija biblika, mhix xi ħaġa li taqsam split hairs over, imma interessanti għax inti spiritu ma jistax kollu sess biex irid jieħu ġisem. Bħalma Kristu qabel ma ġie mingħand il-missier ma kellux ġisem, ma ġie u ħa ġisem. Mela Alla f'daw l-anġli tom ġisem. Issa hemm teorija li ġejja mill-ktieb ta' Ġexxer. Kemm ġew smajtuh bil-ktieb ta' Ġexxer? Dan huwa ktieb ludi interessanti ġie maqlub bl-Ingliż, infatti jekk ma jinsa żball ġie maqlub għal Malti reċentament. Il-ktieb ta' Ġexxer. Fil-ktieb ta' Ġexxer hemm miktub li daw l-anġli deru bħal irġiel minn barra u Alla poġġihom tinsix il-liġi kien għadha mhux hawn fuq id-dinja, il-liġi tal-Alla ma kienx għadha fuq id-dinja. Mela in-nies ta' qabel ma ġiet il-liġi, kif għallimhom Alla? Once li daħal id-dnub, kif italmu x'inhu sew u x'inhu mhux sew? Skont il-ktieb ta' Ġexxer, għalhekk qed ngħidilkom dawn issa spekulazzjonijiet li mhumiex dottrinali daw, biġifieri ma taffettwalekx id-dottrina ngħidu hekk. Imma interessanti li skont il-ktieb ta' Ġexxer u anke xi artikli mill-historian Josephus li Alla bat l-anġli jgħixu mad-nies tad-dinja biex jgħallmuhom dak li bdejn bl-Ingliż righteousness, to teach them righteousness. Inti how do you know that you're breaking the law if there's no law to break? Issa, mhux qed nitkellmu fuq il-liġi ta' Mosè, qed nitkellmu fuq il-righteousness, kif tgħix sewwa tinsix li Noah x'kien xejt l-Iskrittura. He was a preacher of righteousness. Kien predikatur milli ma bibjat beda jekkwota. Ma kemm xi bibjat. Dawn huma punti interessanti, right? Biex aħna nifhmu minn fejn ġew ċertu affarijiet, u anke jiena, ovvjament dawn l-affarijiet jiena huma affarijiet li qed nistudja. Imbeni apparti minn hekk. L-anġli raw lill-Alla iffansjawhom u minn flok daw jgħalmuhom il-righteousness, spiċċaw marru jaqdam magħhom.
U spiċċaw għamlu tfal. Sewwa. U l-mulej qal ma tibqax ruħi aktar fil-bniedem għal dejjem għax laħamu u jkun jiemu ta' 120 sena. Issa qabel ma hekk il-bniedem kien jgħix mijiet ta' snin. Mijiet ta' snin. U malli dineb il-bniedem meta għamel daħlet din il-perverżjoni ta' miksjatura ta' bej anġli u bnedmin, kreaturi tas-sema f'ġisem u kreaturi tal-art. Alla di ma ridix. Fil-preachings li ġejja ħan indirizzaw dil-biċċa xogħol għax aħwa daw l-affarijiet iseħħu id-din fid-dinja bħalissa. Għalhekk qed ngħidlek fi żmien ta' Noa kien hemm il-ġganti jiena min iġej minnhom bħalma tindunaw. Jiena minn Lilliput ġej. Halleluja. Kien hemm il-ġganti dak iż-żmien. Wara wkoll meta wliet Alla resqu lejn il-bniet tal-bnedmin u huma wildulhom. Dawn kienu n-nies kbar msemmija sa mill-qedem. Infatti, il-mitoloġija Griega ċertu affarijiet mhumiex myth, they're truths that happened long ago. Issa mhux veri fejn naf affarijiet li ġew mħaltin mal-mitoloġija, imma hemm ħafna realtà, ħafna veritajiet fihom li l-iskrittura tindikalek fuqhom. Sewwa, tinsix inti għandek anġli imħalta mal-bniedem. Mela isimgħu moħħkom hawn. Meta l-anġli, id-DNA tal-anġlu jitħallat mad-DNA tal-bniedem u dawn issa jissejħu fallen angels, fallen mhux għax kienu fuq il-net u ħadu xi tisbita dan, għax waqgħu minn fuq il-bejt. Fallen ġifieri, il-Bibja tgħidlek telqu minn posthom. I know many Christians who have fallen and they say I love Jesus. Għax telqu minn posthom. Telqu fejn Alla poġġijhom. Kont għamil preaching fuq għadi. L-iskrittura tgħidlek Ġuda telaq minn postu. Kulħadd jgħidlu Spiritu Santu illumina li moħħi, ħsibieti u qalbi. Amen. Mela issa id-DNA qed titħallat u Alla jgħid ħaneqret id-dinja. Però peress li kienu wkoll spirti, daw l-ispirti baqgħu wkoll wara d-diluvju. Kien hemm daw l-ispirti baqgħu wara d-diluvju wkoll. Xi ħaġa interessanti, hemm ħafna affarijiet interessanti data fuq dan is-suġġett, li affarijiet li qed jiġru għadwarna u aħjar titolbu bis-serjetà bl-akbar serjetà biex ma tiġrux bħannaċ ta' bendu, li tinformaw ruħkom x'qed jiġi għaddimana u ma taġixxix bil-biża' għax il-bniedem li ma jafx lil Alla jaġixxi bil-biża' u jagħmel deċiżjonijiet li jista' jkun jitturifnawlek ruħek. Tagħmel xejn li Alla ma jgħidlekx għamel. U fejn min tiżgur stenna. Għaliex? Għax ċertu vaċċinijiet li qed jissemmew madwar id-dinja, u mhux Gordon Ġemman x'qed jgħidha di, qed jgħidu li tbiddel id-DNA tal-bniedem. Bħal żmien ta' Noa. Infatti, dal-messaġġ, għadha pedada nagħmilkom messaġġ ieħor li qabel ma dan, ix-xitan irid jippervertja, jikkorrompi id-DNA umana biex ma tibqax umana. U jekk ma tibqax umana, ma tistax tiġi mifdija.
Għalhekk min jieħu l-marka tal-bestja u tal-bima ma jsalvax. Għax is-salvazzjoni għal min huwa uman biss. Min jieħu l-marka waħda mill-affarijiet li hemm indikati li diġà isiru fid-dinja bħalissa waqt li qed nipritka qed jibdlu id-DNA tal-bniedem. Wake up. If you want. If you don't want, sweet dreams. Dan li qed jiġri bħalissa fl-ebda ġenerazzjoni oħra ma ġrat. Li għaw xjenza li letteralment u għandhom skop li jbidlu d-DNA tal-bniedem. Ħanilkom xi ħaġa tal-biża u rrid nwerwirkom. Mela il-bieraħ jew dal-għodu qasna finsejt. Il-bħallum ġimgħa ilu jiena kelli ħolma mill-mulej. Issa jiena minix teknoloġiku. I'm not technology inclined. All right? Naf il-basics kif naqabbad computer. Naf kif naqabbad il-printer, id ngħid ħadd ora qabadu li, ma insomma. Minix technology inclined. Imma peress minħabba d-dilka li Alla fil-grazzja tiegħu għall-glorja tiegħu għaġbi u poġġi fuq ħajti, dal-aħħar kelli bosta viżitazzjonijiet fil-ħolm. Li jiena ma tlabthomlux il-mulej. Però wettu, jekk huma minnu, jekk vera jkunu minnu, jiena lest li ngħidhom. Ġifieri qed mulej jekk inti torini, jekk inti tixtieq torini xi ħaġa, jiena ngħidha, lest li ngħidha. Basta nkun żgur li ġejja minnek. Bħallum ġimgħa, illum is-sibt, bħallum ġimilu, bejn il-ġimgħa u s-sibt, kelli ħolma li jiena minix isu I'm the wrong person to tell. Fej rajt tabiba mara ħdejja u qed nara li qed turini robot żgħir isa naf li kienet tal-metall u isa bejwet ieħor jew xi naqra iżgħar isek battri tal-alloġġ. Dan ir-robot fih il-kapaċità idaħluh fik, jibqa' dejjem fik, imma jekk għandek mart minn ġewwa komplikazzjonijiet jħadmuh u biex ifejquk minn ċertu komplikazzjonijiet f'ġismek. Xjenza tal-aġeb bil-kondizzjoni li inti tsir proprjetà tal-istat. I just saw a video that's already happening today. Tiġi inti proprjetà. Jekk inti taħseb li dawn huma affarijiet far-fetched, ftit xurilu waħda kreatura arroganti qalet li ġut minnkom li tfal tagħkom mhumiex tagħkom iktar huma tal-istat. Dak il-kunċett li inti ssir proprjetà tal-istat diġà jeżisti. U qed jagħmlu minn kollox biex inti issir dik il-proprjetà tal-istat. Dan ir-robot jew x'kienet di fil-ħolma oretili f'sieqa. Għamel xi ħaġa dar-robot fejqilha xi ħaġa minn sieqa ma baqgħet hemm. Bħala invenzjoni hija tal-bliħ. Għax inti min ma jridx ikollu xi marda minn ġewwa tħaddem dal-robot u jfejqek minn ġewwa. Imma inti ma tibqax tiegħek innifsek issir proprjetà tal-istat. Tiġi kontrollat. Għodu attenti, li bat mux tamel xi praspura, mbagħad tibda saqsin imma l-mulej. Mbagħad ikun tu lejt. Għax dak kollu li tiseħħ fostna huwa kollu preparazzjoni
qabel ma jiġi Ġesu. U jekk intkom għandkom għajnejkom biex taraw, l-affarijiet qed iħaffu ħafna. Ħafna tiħaffu u qed jaġlu għaġġil kbir. Ħanejdilkom nibża ġifieri li ħafna Kristjani they're not gonna make it. Għax ħafna Kristjani, inkluż mexxejja, inkluż pastors, terrorizzati dak li għaw, aħsar dak li ġej. Nfakkarkom li Alla jwissi li ma tistax toġob l-Alla, ma tistax, mhux diffiċli ta' ma tistax toġob l-Alla mingħajr fidi. U jekk tagħmel pass wieħed fil-biża' qed tagħmel pass barra mill-pjan tal-Alla. U jekk m'intix tifhimni, tlob Ispiritu Santu jfehmek. Halleluja. Meta Noe kważi kien għamel 500 sena mingħajr tfal, kien bachelor Noa. Imma Alla kelmu, u fil-Bibja tgħidlek wara 500 sena, skont il-ktieb ta' Ġexxer, tgħidlek madwar 480 sena Alla qallu iridek tiżżewweġ biex ikollok it-tfal. Iżżewweġ u kellu tfal, kellu 3 tfal. Noa ma benix l-arka waħdu. U żgur ma kienx ħajsib l-għajnuna tal-barranin li kienu ilhom jitmejlu bih 120 sena. Ftakar eżiż aħwa, li żmien ta' Noa moħħkom hawn. Iż-żmien ta' Noa ma kien hemm żminijiet preċedenti bħalhom. Ġifieri, jekk Noa għallhom ġejja x-xita, ġej ħafna ilma, bil-fors ħajtqu bih għax ma qatt ma kienet ġrat qabel. Meta inti tgħidilhom ġej Ġesu, mhux ġej Ġesu, mhux tiġġaġġi. Ħanilkom aħwa. Hawn ħafna Kattolċi, mexxejja, assisin, patrijiet, li laqqas biss jemmnu li reġa' ġej Ġesu. Jaħsbu li dak kollu li hemm miktub fl-Apokalissi tiġa seħħ l-ewwel seklu. Let me tell you something. You better think, pray, and obey. And you have to truly know on whose side you are. Ejdli, bimħabba, kemm il-qassis Kattolku tisma' jipritka fuq il-miġġa ta' Ġesu. Ħadd. Dax Vanġelu qed jipritka. Għalina biss ġej Ġesu? Possibbli. Għax Ġesu tgħidlek li huwa ġej għal dawk li qed jistennihom. Issa naf jiena li ġej Ġesu, imma ara kemm tkun gravi meta jiena kieku nippritka mhux vera ġej Ġesu. Kemm hemm iktar minn hekk għar. Mur il-Knisja qalbi. Mur oqgħod tarax l-istatwi, mur oqgħod tagħmilhom ix-xemat, ħalli ma jibżawx meta jkun hemm idlam. Sewwa. Mur ħiżhom lealtà assoluta. Tħabber x'rasek. Kun lejali kemm jista' jkun u kull ma jgħidulek għamlu. Għax aħna hekk imdorrijin. Waħda mill-affarijiet li l-profeti Alla qatt ma jagħmlu, profeti Alla qatt ma jarxu il-widnej. Jitarxu l-widnej xi kultant jista' jkun. Imma jarxuhom qatt. Halleluja. Noa kien l-10 wieħed mill-ġenerazzjoni minn Adam. Metuzala li kien miet
Issa din hija interessanti, bil-Malti interessanti iktar. Għax il-kelma Metużala bil-Malti ġejja mill-kelma mewt salaħ. Kontu tafuha mewt? Il-kelma Metużala tfisser mewt? Il-kelma Metużala tfisser il-mewt kif iġib. Jew it-tmiem iġib. Metużala miet, mela Metużala kien il-nannu ta' Noa. L-iktar wieħed li jgħix Metużala. Mbagħad kien hemm Lamek li miet xi 4 snin qablu, imma fis-sena li miet Metużala li tfisser mewt salaħ, mewt iġib jew tmiem iġib, kif miet ġie d-diluvju. Kif miet ġie d-diluvju. Infatti xi ħaġa interessanti, araw il-ħnina tal-Alla, morru fil-Ktieb ta' Ġenesi. Kapitlu Ġenesi 7, vers 4, arawha. Għax minn hawn u 7 jiem oħra jgħid il-mulej se nibgħat xita fuq l-art għal 40 jum u 40 lejl u neqret mill-wiċċ kollu tal-art kull ħliqa li jien għamilt. Issa interessanti, skont il-ktieb ta' Ġexxer, Alla meta kellem diskont il-kodba Luthor, rajda mhux kanoniċi. Alla kien qal lill-Adam skont il-ktieb ta' Ġexxer, qallu li Alla ħajaqret id-dinja darbtej. Lill-Adam, profezija di. L-ewwel darba ħajaqredha bid-diluvju, tieni darba ħajaqredha bin-nar. L-ewwel darba saret, tieni darba ġejja. Ma jisimgħu il-ħnina tal-Alla, jisimgħu il-grazzja tal-Alla. Il-grazzja tal-Alla turi jisimgħuha. Fejn, vers 4 tgħid, li wara li miet Metużala, Alla qal lil Noè u l-familja tiegħu qalhom 7 jiem oħra ħanġibu d-diluvju. Skont il-ktieb, skont il-Lut, meta xi ħadd imut, Alla jgħidilhom ħantikom 7 jiem biex you mourn for him. But that's it, get over it. Kif għaddew dawk is-7 jiem li Noa ra l-nannu tiegħu imut u l-familja tiegħu li għax miegħu? Noa daħal fl-arka. Noa daħal fl-arka. U l-familja tiegħu daħal fl-arka. U ġie d-diluvju. Alla dejjem għandu pjana l-poplu tiegħu biex jeħilsu aħwa. Halleluja. Alla qed jitkellem f'dawn il-jiem. U qed li jgħid li dinja anke jekk tinnotaw l-aħħar messaġġi li kellna, mhux tiegħi biss tal-ġimgħa l-oħra ta' Romina, tal-ġimgħa ta' qabel ta' Dwayne, tal-ġimgħa ta' qabel ta' Ruben, x'qed jgħid Alla? Prepare yourself because you're about to embark on a big ark. Il-ġudizzji mhux qed jistennew l-aħħar ta' biex jibdew, il-ġudizzji diġà bdew. Alla ħalla lil Noa jippritka 100 sena. Kien ilu 100 sena jwissi li ġejja id-diluvju, ara kemm ilha l-Knisja twissi, speċjalment il-Knisja Kristjana li ġej Kristu. Il-kelma Metużala ukoll hija konnessa mal-kelma tfisser dak li jġib ix-xita u dak li jġib il-diluvju. Issa din hemm parallel spirituali u naturali. X'qed naraw madwarna fid-dinja bħalissa? Ruxmata rar u dilluvji. U terremoti inqasmu l-art u ħireġ l-ilma minnha. Però xi ħaġa wkoll interessanti hija mill-lat spiritwali waqt li l-ġudizzja jiġi fuq id-dinja, Alla wkoll għadu ma spiċċax jiddilja mal-Knisja. Għax kont l-Atti tal-Apostli, meta li Ġesu bat l-Ispiritu Santu ġi arar tal-Ispiritu Santu u bdiet lew bl-aħħar xita
U x-xita tal-Ispiritu Santu ma waqfitx. Ix-xita tal-Ispiritu Santu ma waqfitx. Bosta nies profetiċi jemnu li daw l-affarijiet tal-Ispiritu Santu ħaj intensifikaw għal jiem speċjalment biex Alla jagħti grazzi oħra bħalma tal-żmien ta' Noa biex ħafna jindmu. Għalhekk jiena u inti rridu nkunu dik il-Knisja lesta u preparata biex jiena u inti nkunu r-reservwar tal-qawwa tal-Ispiritu Santu ħalli d-dinja u Malta tindem u kollha jaraw u jagħtu xhieda jkun hemm xhieda ħajja tal-qawwa tal-Alla, speċjalment f'daw iż-żminijiet ta' diżastru li d-dinja dejjem minnu. Araw l-Amerika. Araw l-Afrika. X'inhu għaddej? Araw l-Ewropa. Taħseb dawk kollha kombinazzjonijiet aħwada. Naf li ħajkun min jitmejjel jgħidlek u dok mhux dejjem isir. Kompli jgħidlek ara ma tmux biddel fehmti. Alleluja. Alla huwa paċenzjuż, fit-tieni Pietru kapitolu 3, jgħidlek Alla huwa paċenzjuż u jdum ma jgħadab. U l-paċenzja tiegħu, id-dewmien tiegħu hija salvazzjoni għalik, x'ma jxieq li ħadd jintilef. Bħalma kien fl-ewwel fil-żmien ta' Noa, hekk ukoll hawn iż-żmien ta' Kristu, fil-żmien qabel ma ġej Ġesu. L-ewwel Timotju kapitlu 4, vers 1. ħafna jitbedu mill-fidi. Li kuku River of Love kienet l-unika knisja f'Malta, ngħidlek turrun jitbedu mill-knisja. Mill-Kristjaneżmu da, mhux mit-tradizzjoni tal-paganizmu, minn kelma tal-Alla. Tgħidlek li jkun hemm persekuzzjoni, nies li jitmejlu bil-Kristjani. Li gazzetti sħiħa faċċati tawni, praise God, no for no expense. ħallas l-Vanġelu d-demonju nnifsu. Thank you Lord. It-tieni Timotju 3:12 li kull min jgħix għal Alla ħajkun ippersekwitat. Atti tal-Apostoli kapitlu 8 vers 1 il-persekuzzjoni fuq il-Knisja. Xi ħaġa tal-biża' u għalhekk ngħidilkom nerġa' ntenni wissikom. Itolbu għad-discerniment. Toħodix for granted li għadnej, l-għak it-tini Tessalonikan kapitlu 2, tgħidlek li Alla jibgħat fuqhom spiritu ta' gideb biex jemnu l-gideb. Għaliex għax ma ħabbewx il-verità. Inti tħobba l-verità. Jekk inti tħobb il-verità, toqgħodx tgħid għax inti kif tgħid l-affarijiet. Il-verità titkellem għalija nifisha. Il-verità, tħobba l-verità int? Issa jekk tiġix bis-sos, jekk tiġix bil-krema, jew jekk tiġix bil-laħma jew bil-għadma, importanti l-verità inti tħobba. Alleluja. Issa jiena ħantikom xi ħaġa fl-ispirtu tiegħi il-mulej poġġieli. Ħani tolbu dal-waqt. Itlob biex il-mulej tikdi x-xerniment. Issa jiena ħanidilkom għaw minn ħajt mejjel u nu pjaċir meta nara nies jitqu għaliex inkunet nejnom inġibilhom il-ferħ. Meta jitqu bikom, tieħdux għalikom, Alla tjuża lilkom biex iġib in-nies mitlufa l-ferħ temporanju. La mhux ħajkollhom il-ferħ eterna, almen ikollhom naqra verħaw. Aħwa. Jekk intom tridu tisimgħu minni, għamel int għax di mhix dottrina, imma jekk inti taħseb li għandi l-Ispirtu tal-Alla b'xi mod, anke naqra żgħira, ħantikom kelma. Jekk għandkom shelters, natfuh u preparaw. Jekk għandkom bir, natfuh u preparaw. Ħantikom kelma ta' profesija u nitlob il-biża' tal-Alla biex tkun fuq jissa stess. Days are coming when you will start hearing in many different nations of the world qed jaqtawlhom l-ilma. Wait. Just wait. Qed jaqtawlhom l-ilma. Aħwa, jekk jiena nimxi b'dittatorjat għax jien mexxej hijacked minn Satana, m'għandix għalfejn ibatlek l-pulizija
u laqqas l-armata wara l-bib. Għalaqlu l-ilma. Jekk għandek bir, mur natfu. Wait and see. Or else don't wait and go and do it. ħanilkom xi ħaġa u weduni li tagħtu glorja lil Alla biss. Sa fejn naf jien, jekk jien għamil xi ħaġa u minix aware, please ġibni aware. Għadni qatt ma tajtkom profezija li ma seħħitx. Moħħkom hemm. Imxi ħajja qaddisa. Kun committed. Kun fidil. Għamel dak li Alla qabdek. Tħallix qatra biża fis-sistema tiegħek. Imxi bl-imħabba maħutek u anke ma' min jobodok. Itlob għal dawk li jweġġawk u jinsulentawk. U żomm għajnejk akkosta kollox. Mhux fuqi. U laqqas fuq huk. U laqqas fuq dik li għamlet il-video u dak li għamel il-komment fuq Ġesu. Ħanilfes il-kallijiet b'imħabba. Jekk inti li tiġi tgħidli għax dik għamlet video għalija qalet u għax dik għamlet kumment għalija qalet. Ħallini nintroduċik ma' Ġesu għax għadek ma ntqajtx miegħu, all right? Jiena il-kummenti għamlu turrun fuqi. Thank you. Please don't stop. Grazzi tal-attenzjoni. Hemm min jagħmel kummenti b'mod ġenerali qed jgħidu għalija biex jieħu jgħidulhom botti. Praise the Lord, botti tal-konserva u tat-tada u x-xorta li. U hemm min jattakka lili personali bismi. Praise the Lord. Don't stop. Għadni qatt ma waqaf titfixkil xi darba fil-miċċa tiegħi fi Kristu għax xi ħadd għal xi ħaġa fuqi jew għax xi ħadd tagħmel li botta u għax xi ħadd tagħmel video. Għadni qatt ma tfixkilt. Ġieli weġġajt iva. Ġieli nara l-inġustizzja u l-gideb, imma we live in a free world. Free for now, you will pay later. Toqgħodux taqgħu fil-banalijiet u tibatulux messaġġi banali. Fl-istess noqogħdu attenti biex ma tkunux konxi li apposta tippruvaw tweġġa'. Tagħmel xejn li b'mod apposta tipprova tweġġa'. Imma jekk jiena qed inweġġa' għal kummenti ġenerali jien għadni karnali. U għalhekk ħanerġa' ngħidlek, ħanintroduċik ma' Ġesu. He's a great guy to get to know. Hallelujah. Amen. Praise God. Preparaw il-shelters. Preparaw il-BR. Poġġux kull sent li għandkom fil-bank. U ħani għafen. Poġġix kull sent li għandek fil-bank. Għax buttuna tmur fin-nofs. U veru ma tkunx tista' tixtri u tbieħ. Those days are coming. Għodu attenti lil min tisma. Ifqu isimgħu il-propaganda tal-Antikrist
fuq stazzjonijiet liberali lokali u ifqu isimgħu kemm baqa' kemm hemm bil-vaċċin u kemm hemm bla vaċċin, kemm hemm min ħal COVID, kemm min fiq minna. I'm sorry. That is not my reality. My reality is the kingdom. Ir-realtà tiegħi hija s-saltna. Ir-realtà hija Kristu. Jekk ikun hawn Malta kollha bil-vaċċin, jew mingħajru, jew kollha bil-virus, jien ħajti ħanibqa' ngħixha l-istess, liberu fi Kristu Ġesu. That's my freedom day. Għax għażilt li nemmen il-kelma. U mhux qed niblaff, ja? Issa naf li hawn min jew ħajħodni ħażin, jew ħajajjarni, jew ħajjuħu għalih, jew joħu għalih jgħidu dalija tiegħi. Sewwa, mela tgħid xejn fil-ħajja. Għamel int qalbi tiegħi. Għamel int. Toqgħodux iġġieldu fuq dawn in-nies ma argumenta fuq il-Facebook. Qed tkunu karnali intom ukoll meta tagħmlu hekk. Kulħadd jagħmel li jrid hu. Jagħmel li jrid. Sewwa, taqgħux għan-nażbit tax-xitan, taħlejx ħinek. Time is precious. Isma' l-kelma qaddisa ta' sidek. Kun intossikat bil-kelma ta' Alla. Biss! U laqas Super One, u laqas ta' TVM, u laqas ta' net. Ta' Kristu biss! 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 Sejad biss! U xandu kun hemm xi waħda jekk jisibha. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Naħseb aħjar ma ngħidx iktar għax. Ħa ngħidilkom, anzi ħa ngħiddi. Tifilħu insomma anke ma tifilħux, ħa ngħidu. Hallelujah. Isma'w sew. Praise and worship team, come. Mela aħna bdejna li fl-aħħar ħajkun kollox bħalma kien fil-bidu. Naqbdu minn mill-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 11. Isma'wa, ħanilkom fuq dawn l-affarijiet u ħanitolbu. Grazzi Ġesu. Jekk jiena għamilt xi żball qudiemkom illejla, korreġini. Ma tittejd li għaliex u kif skont il-kelma fejn jien żbaljajt, għax pija dak li taħseb int. It's a big zero. Sewa l-Alla u sewa liju. Jekk naqbdu miktib ta' isma' wara kif l-istorja kollha lura ħadarġa' tiġi. Mela fi ktib ta' Ġenesi kapitlu 11, x'naraw? Naraw it-torri ta' Babel. One world government. Issa, ħammorru lura biex naraw kif l-affarijiet qed jerġgħu kollha qed Alla tgħidilna dak li ġara hekk ħajerġa' jsir. Araw sew. Fil-Ġenesi 11 għandek it-torri ta' Babel. Nies flimkien reliġjon waħda, gvern wieħed. X'għandna fid-dinja bħalissa? Nies li suppost jirrepreżentaw il-Kristu jixandu l-Evanġelu jaħdmu biex ikun hawn reliġjon waħda. Mhux ħajr nexxielek. Għax Kristu ħajkisser il-Babel. Imma ħafna ħadbellaħħom bħalma Babel jabela. Ftakru li Alla dejjem kellu żewġ nisa fil-Bibja. Il-prostituta u l-arusa. Int parti mill-prostituta jew parti mill-grawsa. Mela, ara ħammorru lura.
Ġenesi kapitlu 8 naraw fejn Noa jirrilisja il-ħamiba bajda, il-ħamima d-dav, u naraw l-arka. Naraw kif Ġesu daw l-axħar 2000 sena, naraw bil-Milatti tal-Apostli kapitlu 2 minn vers 1 sa 4 u vers 38 li Alla qed isawwab u vers 17 l-Ispiritu Santu fuq in-nazzjonijiet kollha. Simbolikament, spiritualment. Ġenesi kapitlu 7, araw kapitlu, għamorru l-ura kif kien mill-bidu. Fil-Ġenesi kapitlu 7 naraw Alla jiftaħ il-bjar tad-dinja, dal-art. U tfur l-art. U hemmhekk iseħħu l-iskrittura titkellem kif hemmhekk isiru hurricanes u jsiru tsunamis. Mattew kapitlu 24 Ġesu jwissi li fl-aħħar ta' żmien qabel ma tiġi Ġesu Kristu ħajżdiedu il-hurricanes, ħajżdiedu il-terremoti u t-tsunamis li bħra jibilaw l-art. Kapitlu 6 naraw li fuq l-art kien hemm violenza, korruzzjoni u perverżjoni kontinwa fl-immaġinazzjoni tagħhom. Araw jekk mhux l-istess fit-tieni Timotej kapitlu 3, fil-ktib ta' Romani kapitlu 1, fil-ktib ta' Ġud kapitlu 1 li bħalma kien fil-bidu dan kollu qed iseħħ sal-lum. Ġenesi kapitlu 5 Enok jittieħed fis-sema. Alla iwedna, Alla jitkellem fuq il-Bibja li aħna maħniex id-destinati għal korla ta' Alla. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 1 vers 9 u 10, Romani kapitlu 8, kapitlu 5 vers 8 u 9. Alla jieħu l-Knisja tiegħu qabel ma jitfa' l-korla fuq id-dinja. Jista' jkun li jiena u inti hija l-ġenerazzjoni ta' Enok. Kapitlu 4. Kajin jiġi markat b'marka. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 13, 14, 15, 16 in-nies li jaġixxu kontra Alla jiġu markati bil-marka tal-bima. U xud minnhom ħajkunu jissejħu Kristjani tal-isem. Ġenesi kapitlu 3 Kristu jaffeċ ras is-serb. Apokalissi bejn 19 u 20 Ġesu Kristu jitfa' s-serb fl-abissi tal-infern u joħroġ rebbieħ fuq. Halleluja. Ġenesi kapitlu 2 naraw li Alla ħalaq l-Eden fejn ma hemmx dnub, ma hemmx biża', ma hemmx iktar mart, ma hemmx iktar mewt. Apokalissi kapitlu 21 sa 22 naraw il-Ġerusalem il-ġdida fejn ma hemmx iktar dnub, ma hemmx iktar mewt, ma hemmx iktar biża'. Halleluja. U interessanti l-ewwel żewġ kapitli tat-Testament il-Qadim jiġu ripetuti fl-aħħar żewġ kapitli fit-Testament il-ġdid. Could it be that we are the generation that we're truly living in the days of Noah? Jista' jkun li aħna vera il-ġenerazzjoni li naraw il-jiem bħal maraw il-jiem ta' Noah, aħna naraw il-jiem ta' qabel Ġesu Kristu. Gloria lilek malajn. Fl-istess naraw hemmhekk naraw is-siġra tal-ħajja. Fil-ktib tal-Apokalissi fil-Ġerusalem il-ġdida naraw is-siġra tal-ħajja, Ġesu Kristu. Naraw fl-ewwel fl-ewwel żewġ kapitli ta' Ġenesi, ovvjament iktar 2, chapter 2, naraw li Alla ta' Adam, lil Adam mara. U fl-aħħar kapitli tal-Iskrittura, Apokalissi 23-22, Alla jagħti lil Kristu mara. History is being rolled out in front of us.
Don't miss the rapture. Timmissjax il-ħatfa tal-Knisja. Għaw min forsi mux ħaqbel miegħi bħalissa. Però taqbel u ma taqbilx, kun żgur li inti tgħix lest. Ejja nitolbu. Tkellem mal-mulej fejn int? ħadtu peġi talim tal-ġen da mhux talim ta' kull ġimgħa. Imma il-mulej ilu jberren f'qalbi biex nibda nitkellem fuq il-jiem ta' Noè. Jiena nemmen u hemm ċans li nkun żbaljat, imma jien nemmen li aħna dik il-ġenerazzjoni. Aħwa, tilabux, taħlux ħin, tilabux maruħkom. Alla tjati grazzja biex ħadd ma jintilef. Jekk tiżbalja, indem malajr, instantanjament. Żomm jekk Kristu jiġi fi żmienna, ħajsibek fej poġġik, fil-knisja li juħawlek, fil-ministerju li jufdalek, fil-mixja li inti Alla tak, ta' maħabba, ta' fidi, irrid isibek f'dawn l-affarijiet. Mimli bil-kelma, mimli bil-fidi, u laqas qattra biża' fik. Alla jieħu ħsieb il-poplu tiegħu. U dak li ġej fuq id-dinja, Ġesu jgħid fl-Apokalissi 3, jien neħliskom minnu. Mhux għalija u għalik ġej. Għalija u għalik ġej Ġesu. Għal dak li ġej għalihom msiken huwa dak li Alla ilu jwissi minn żmien Zemżem. U meta jgħidulek boloħ, iblaħ, brainwashed, tħabbix rasek. If you're wrong, you lose absolutely nothing. But if they're wrong, and they are very wrong, they're going to lose everything. U għal min qed jara bħalissa, nassigurak minn qalbi, anke jekk inti forsi wara dik il-kamra toffendini tidħaq bija u tiżżoffjetta, ma nixtieqekx laqqas kun sija l-infern, aħseb wara l-eternità. Kaw xi ħadd li pastor, illum nixtieq nagħti ħajti l-Kristu. Nixtieq ngħid nagħmel Ġesu is-sit, il-mulej u s-Salvatur tiegħi. Oli dejk ngħid il-mulej, oli dejk, hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajtu lil Ġesu. Hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajtek il-Kristu, oli dejk issa stess. Għandek bżonn tindem u ddur lej Kristu b'qalbek kollu li jdejk isma' issa stess. Daw kollha li għolejtu jdejkom jew suppost għolejtu jdejkom u inti. Fejn inti mal-mulej? Da żgur ngħidlek. Ejn nagħmlu ma dak kollu li jgħidlek hija ċuċċata. Ma jimportax. Però di żgur mingħajr Kristu tmur l-infern. Jekk ma titwilidx minn ġdid fuq l-awtorità tal-iben qaddis tal-la Ġesu Kristu. Il-kelma qaddisa tiegħu il-Bibja, jekk ma titwilidx minn ġdid, nwedek li jekk Kristu dak li qalu hu il-verità u jien m'għandi l-ebda dubju li hu l-verità, mingħajr Kristu ħatmur l-infern. 100%. U jista' jgħidlek il-qassis, jista' jgħidlek il-patri, jista' jgħidlek il-guru, jista' jgħidlek il-mami, u jista' jgħidlek id-daddy u li għax inti tajjeb, għax m'intix tajjeb. Jina u inti midinbin għanna bżon il-Kristu. Li kiku inti tajjeb, kiku Ġesu, inti mandek bżonnu, u ma kallox jiġi, seta ma ġiġi għali, għax inti tajjeb waħda. U dak il-kas ma jottalħad. Jekk inti l-essejdi talba warajja biex tejlu jisir is-sit u s-Salvatur ta' ħajtek jgħid talba warajja, kulħadd iqum bil-wifqa. Kulħadd jgħid talba warajja minn qalbek. Għajlu missi qaddis.
Grazzi tal-kelma tiegħek. Nħobbok mulej. Għax ħabbejtni inti. Inti qed titkellem mill-qaddejja tiegħek. Qed titkellem minn fomm il-profeti tiegħek u l-qaddejja tiegħek. Mulej, dawn huma żmien serji. U inti tant ħabbejtni li tajt l-ibnek Ġesu għalija biex jien ma nintilifx u jkolli s-salvazzjoni. Fejn jien weġġajtek u dnibt kontra tiegħek mulej aħfilli issa stess. Għatini grazzja li nħobbok b'qalb ġenwina. Lil min weġġani naħfilhom. Ant nitlob għalihom. Li tbirikom ħajsiru jafu li maħabba tiegħek mulej. Ejja f'qalbi Ġesu. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti u kun inti s-sit il-mulej u s-salvatur tiegħi. Jiena tiegħek Ġesu. Użani għal-glorja tiegħek. Mexxini fit-triq tas-sewwa. Għatini l-kuraġġ u s-saħħa li għandi bżonn biex inkun dik il-persuna li inti tixtieqni nkun. Min qalbi nitlob dan kollu f'isem Għażiż ibnek Ġesu, Abba Missier u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen. Alleluja. Grazzi mulej. Jekk inti qed dik it-talba, illum għall-ewwel darba jekk inti qed tara dal-programm tal-messaġġ għall-ewwel darba tixtieq issir taf iktar fuq Kristu, tixtieq vera timxi mal-mulej. Nixtieq nibatulek dan il-ktieb, għandna bil-Ingliż, bil-Malti, bil-Taljan, bil-Spanjol. Anyway, jekk tixtieq nibatulek dal-ktieb, nibatulek b'xejn, kull ma tagħmel ibatilna messaġġ ismek u kull jomok u l-indirizz u nibatulek b'xejn fid-dar tiegħek biex taqrah bil-kwiet u tistudjah sew. Pija, God bless you, grazzi tal-li kont magħna. Narawkom il-messaġġ li jmiss, aħna nkunu hawnhekk kull nhar ta' 4 u nhar ta' fit-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għadu fl-10.